Il-membru Malti fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri Leo Brincat se jmexxi l-awditjar tal-Fond ta' Investiment tal-Pjan ta' Juncker magħruf bħala l-EFSI. L-EFSI jew il-Fond Ewropew għall-Investimenti Strateġiċi kien twaqqaf b'mod konġunt bejn il-Kummissjoni Ewropea, il-Bank tal-Investiment Ewropew kif ukoll il-Fond tal-Investiment Ewropew bħala l-pilastru ewlieni tal-Pjan ta' Investiment għall-Ewropa. Mawa News Leo Brincat qal li l-qorti ser tkun qed tara kemm kienet effettiva l-EFSI nnifisha biex tindirizza l-ħtieġa ta' investiment akbar fih dan l-Unjoni Ewropea. Barra minn hekk ser jiġu analizzati deċiżjonijiet meħuda min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-EFSI u anke l-irwol tal-Banek Promozzjonali tal-Iżvilupp fl-Istati Membri. Fisser kif l-EFSI maħsuba li timmobilizza 315 biljun euro f'investiment ġdid bejn l-2015 u l-2018. Dan fil-waqt li żżid l-aċċess tal-finanzi tan-negozji żgħar kif ukoll tal-kumpaniji ta' daqs medju. Aħna l-awdituri esterni tal-Kummissjoni Ewropea. U x-xogħol tagħna ovvjament huwa illi jiġi assikurat li dawn l-istrumenti finanzjarji li qed jitħadmu permezz dawn il-biljuni jiffunzjonaw fl-aktar mod effiċjenti u possibbli.